Fiż-Żurriq jinsabu fil-qofol tagħhom il-preparamenti għal festa titolari ta' Santa Katarina matul il-ġimgħa d-dieħla. Din is-sena hi sena importanti għaż-Żgħira peress li qed ikun iċċelebrat il-200 sena anniversarju mill-wasla tal-vara titolari ta' Santa Katarina fiż-Żurriq. Dan l-anniversarju qed ikun iċċelebrat bosta attivitajiet li però se jilħqu l-qofol tagħhom matul dawn l-10 tiem li ġejjin. Il-ġimgħa 24 ta' Awwissu mistennija żewġ avvenimenti kbar. Tkellimna ma' Kevin Xkembri, segretarju tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina. Fit-8 se tibda ċelebrazzjoni tal-inaugurazzjoni ta' din l-istatwa għandha bej waħdu sa' 9:30 filgħaxija biex imbagħad wara kollha nassistu għal ħruq tal-akbar ballun tal-blalen se jinħraq fil-limiti ta' Wied iż-Żurriq. Din l-istatwa ta' Santa Katarina se titpoġġa fid-daħla ta' Żurriq u se tkompli tradizzjoni li kienet bdiet snin ilu meta Żurriq kien għadu ferm iżgħar. Fil-fatt fiż-Żurriq insibu statwa oħra ta' Santa Katarina eżatt fit-triq imsemmija liha. Kien intgħażel dan il-post għax snin ilu il-bidu tar-raħal kien propjament hemmhekk. Iżda l-jum ta' għada u mistenni wkoll għal fenomenu ieħor dak li qed jissejjaħ il-ballun tar-records. Ballun tan-nar li mistenni jiftaħ 53 pulzier u li se jinħaraq minn fuq barkun u li sar apposta minn fuq il-baħar. Il-kameras ta' Net Television żaru Rinella fejn hemmhekk komplew l-aħħar preparamenti fuq dan il-barkun. Ta' min japprezza l-fatt li apparti x-xogħol tal-kimika u l-isplussiv, dan it-tentattiv ta' rekord jinkludi wkoll xogħol kbir ta' inġinerija u ħafna ħsieb biex dan il-murtal jinħaraq bl-aħjar sigurtà possibbli. Għalhekk għada filgħaxija kulħadd mistieden iż-Żurriq fejn l-ewwel fil-pjazza ewlenija se ssir l-inawgurazzjoni tal-istatwa ta' Santa Katarina. Din l-attività tibda fit-8 ta' filgħaxija u tispiċċa għal ħabta ta' 9:30. Wara mbagħad kulħadd imur isib post ħalli jara l-ballun tar-records li mistenni jinħaraq għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija.